17 l-investitur ġabru l-espressjoni ta' interess internazzjonali għall-iżvilupp tal-White Rocks Malta, dan biex din iż-żona tinbidel villaġġ ta' prestiġju b'lukanda ta' 5,000 u għadd ta' residenzi lussużi. Fi-stqarrija tal-Ministeru tal-Ekonomija ntqal li l-investituri jvarjaw minn kumpaniji u konsorzji Maltin sa' investituri mill-Ewropa u pajjiżi terzi. Dan l-interess kien irreġistrat wara ftit aktar minn 3 xhur minn meta nħarġet din is-sejħa għad-disinn il-bini u l-operat tal-istess żona li nbniet madwar 50 sena ilu. Mill-20 ta' Ġunju meta nħarġet is-sejħa kienu 139 investitur li talbu għal aktar informazzjoni dwar dan l-iżvilupp. 17 minn dawn ħallsu miżata ta' 10,000 euro u ġabru d-dokument tagħhom mill-unit tal-privatizzazzjoni. Il-Ministru għall-Ekonomija u l-Investiment Chris Cardona der sodisfatt b'dan in-numru. Qed jagħti prova ta' fiduċja fil-Gvern Malti, qed jagħti prova wkoll l-istrateġija ekonomika li għandna qed tagħmel sens u qed qiegħda taħdem. U allura qed naraw aktar importanti li l-poplu Malti wawċi jirrikorri għal dak it-sejħiet. L-interess fil-proġett ta' White Rocks ikompli jemlina kuraġġ biex inkomplu naħdmu ħalli npoġġu lil dan il-pajjiż fuq quddiem. Intant sa nhar it-tlieta li ġej l-investituri għandhom iċ-ċans li jitolbu xi kjarifiki fuq l-informazzjoni u l-iżvilupp li jista' jsir fil-White Rocks. Dan biex sal-24 ta' Ottubru jkunu daħlu s-sottomissjonijiet kollha għal dan l-iżvilupp. Il-kumpaniji li jidħlu għal dan il-proġett se jkollhom konċessjoni tal-medda ta' art għal 65 sena u jridu jippreservaw l-art agrikola u ekoloġika li ddawwar iż-żona.